John Flack, membru parlamentari Ewropew Ingliż tal-Partit Konservattiv, wissal il-pajjiżu biex waqt il-proċess ta' Brexit ma jagħmilx bħal Malta u Ċipru u jadotta l-iskema tal-beħ tal-passaporti li hu deskriva bħala skandaluża. F'artiklu fis-sit elettroniku ta' Daily Express jingħad li John Flack appella lill-pajjiżu biex ikun b'seb' għajnejn minħabba li dawn l-iskemi qed jabbużaw mill-politika tal-libertà tal-moviment tal-Unjoni Ewropea. John Flack akkuża l-Kummissjoni Ewropea li qed tagħlaq għajnejha għal dawk il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea li qed ibiegħu l-passaporti liċ-ċittadini minn pajjiżi li mhumiex membri. Skont rapport fil-ġurnal Ingliż The Daily Express, intqal li l-Kummissjoni Ewropea m'għadhomx ma tibda tieħu passi kontra dawk il-pajjiżi li qed ibiegħu ċ-ċittadinanza tagħhom u effettivament jiftħu l-bieb għall-bqija tal-Unjoni Ewropea għal min ikun jiflaħ jħallas. F'kummenti lill-Express, Flack qal li din tal-beħ tal-passaporti kienet skandlu li tħalla jsir mingħajr xkiel għal wisq żmien. U qal li xtaq ikun jaf kemm huma dawk li xtraw passaporti Maltin jew Ċiprjotti u li fil-fatt għexu f'dawn il-pajjiżi. Flack qal ukoll li din tal-beħ tal-passaporti tkompli ssaħħaħ l-argument tal-Brexit. U fakkar li passaport ta' pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea wieħed jista' jmur jgħix jaħdem jew jagħmel negozju fi kwalinkwa pajjiż tal-Unjoni Ewropea, fosthom ir-Renju Unit. Vera Jurova, il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja, ukoll ammettiet li l-Kummissjoni Ewropea kienet imħasba dwar in-numru dejjem jikber ta' passaporti li qed jinbijaw. Intqal li l-Kummissjoni se tkun qed tafas biex kemm jista' jkun malajr ikunu adottat il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea kontra l-ħasil ta' flus, bħala parti minn miżuri li qed jittieħdu biex ikunu kkontrollat il-beħ tal-passaporti. Jurova qalet ukoll li kien hemm riski serji għas-sigurtà mill-beħ ta' passaporti, peress li min jixtri wieħed jikseb il-benefiċċji kollha taċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Flack ħeġġeġ ukoll il-Gvern Ingliż biex jagħmel pressjoni fuq dawk il-pajjiżi li qed ibjaw il-passaporti biex ikun assigurat li dawn ma jmorrux għand kriminali, li bihom tkun ipperikolata s-sigurtà tal-Ewropa jew il-ħasil ta' flus. Eka Rostomaxvili, koordinatur ta' Transparency International, qalet li temmen li l-iskema tal-beħ tal-passaporti twassal ukoll għal żieda fil-prezz ta' proprjetà u żiedet li xi wħud minn dawn is-sistemi ta' beħ ta' passaporti kien hemm bżonn li jitwaqfu għal kollox.